it-setax il-ħadd ta' matul is-sena. Sena B. L-ewwel qari. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slatin. F'dak iż-żmien il-profeta Elija irħila lejn id-deżert. Wara jum mixi waqaf inxteħed taħt siġra tal-ġumar. Talab li jmut u qal: issa biżejjed mulej, ħud li l-ħajti, għax minix aħjar minn missirijieti. Umtet għaddel tal-ġummara u raqat. Kif kien riqet messu anġlu u qallu: qum u kul. Elija dawwar wiċċu u lemaħ ħdejn rasu ftira moħmija u ġarra ilma. Kiel u xorob u reġa' mtett. Għattini darba ġi l-anġlu tal-mulej u reġa' messu u qallu: qum u kul. Inkella ma tkunx tiflaħ għall-mixja li fadallek. Elija qam, kiel u xorob, u bis-saħħa ta' dak li kel baqa' mixi għal 40 jum u 40 lejl sa ma wasal Horeb, il-muntanja tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. Kulħin inbirek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. Ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi. Ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u weġibni, minn kull biża tiegħi ħelisni. Ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollu ħelsu. Ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. L-anġlu tal-mulej jaħsses madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlisom. Ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. Ħin il-bniedem li jistken fih. Ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. It-tieni qari. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, tniktux l-Ispirtu s-Santu ta' Alla li fih intom is-siġillati għal-jum dil-fidwa. Imrar, saħna, korla, tajjir, ajjat, dan kollu warbuħ minnkom u koll kull ħażen ieħor. Kunu twajba ma' xulxin, ħennu għal xulxin, aħfru lil xulxin bħalma Alla ħafer lilkom fi Kristu. Kunu mela ixbħu lill-Alla bħala wlied maħbuba u wimxu fl-imħabba bħalma Kristu wkoll ħab lilna u taħlilu n-nifsu għalina offerta u sagrifiċċju jfuħu quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Jinawul ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs,
jgħix għal dejjem. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dan iż-żmien il-lud bdew jgergru fuq Ġesu għax kien qal jiena hu l-ħobż li niżel mis-sema u bdew jgħidu dan mhuwiex Ġesu bin Giuseppi lill-missieru u l-ommu ma nafuhomx. Mela kif qiegħed jgħid jiena nżilt mis-sema? Ġesu weġibhom. Toqgħodux tgorru bejnietkom? Ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier li bagħatni ma jiġbdux lejja. U jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Hemm miktub fil-profeti u kulħadd ikun imallem minn Alla. Mela kull min jisma' lill-missier u jitgħallem minnu jiġi għandi. Mhux għax xi ħadd qatt ra lill-missier ħlief dak li hu minn Alla u dan li ra lill-missier. Tassew tassew ngħidilkom min jemmen għandu l-ħajja ta' dejjem. Jiena hu l-ħobż tal-ħajja. Missierjietkom kielu l-manna fid-deżert u mietu. Dan hu l-ħobż nieżel mis-sema. Biex min jiekol minnu ma jmutx. Jiena hu l-ħobż il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobż jgħix għal dejjem. U l-ħobż li jiena nagħti huwa ġismi għall-ħajja tad-dinja. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek, Kristu.